Fl-aħħar sigħat fiqu 53 persuna oħra mill-coronavirus u feġġew 48 każ minn fost 2036 test li saru fl-aħħar 24 siegħa. 75% tal-każijiet attivi ta' COVID-19 huma tal-varjant Ingliż. Mindu beda jingħata l-vaċċin kontra l-COVID-19 ingħataw 232,335 tilqima. Minn dawn 65,205 persuni ħadu it-tieni doża. Dan ikkonfermatu s-Supretendent ta' Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci fil-Buletin Mediku ta' kull ġimgħa. Fost l-oħrajn spjegat ukoll kif bħalissa ir-rata ta' testijiet pożittivi hija ta' 2.6% li juri kif l-aħħar miżuri li daħlu fis-seħħ ħallew il-frott. Fost il-każijiet l-attivi li hemm bħalissa 64 persuna qed jingħataw il-kura fl-isptarijiet. Il-Professur Gauci spjegat ukoll l-andament bħalissa fid-djar tal-anzjani hekk kif il-maġġoranza tar-residenti tlaqmu. Fid-djar tal-anzjani kollha għandna average ta' il-fuq minn 96% mir-residenti li ġew vaċċinati. U dan jawgura tajjeb ukoll fil-miżura li aħna ħanibdew minn nhar it-tnejn fejn propju f'dawk id-djar li għandhom il-fuq minn 90% tal-residenti tagħhom li huma diġà vaċċinati b'żewġ dożi u għaddew ġimagħtejn, allura hemmhekk bnew l-immunità, hemmhekk nistgħu miżuri li jkunu kontrollati wkoll jibdew jiżuruhom ukoll dawk il-qraba. Il-Professur Gauci qalet ukoll illi l-Awtorità Maltija dwar il-Mediċini rċiviet 119 il-rapport dwar effetti tal-vaċċin kontra l-COVID-19 u 41 minnhom kienu minn persuni li tlaqmu bil-vaċċin tal-AstraZeneca. Hija iċċarat illi l-maġġoranza tal-persuni rrapportaw effetti minimi bħal deni u ġieħ ta' ras. Ikkonfermat ukoll li kien hemm żewġ każijiet irrapportati ta' trombożi, iżda m'hemmx konferma li dawn kienu direttament relatati mal-vaċċin kontra il-COVID-19. Każ minnhom fil-fatt kien ta' persuna li tlaqmet bil-vaċċin tal-Pfizer. Hawnhekk fakret ukoll li l-awtoritajiet ikomplu jsegwu l-effettività ta' kull vaċċin u mediċina disponibbli fil-Gżejjer Maltin u għandhom id-dritt jinvestigaw kull effett li jkun irrapportat mill-konsumatur. Hawnhekk appellat biex il-pubbliku jikkonsidra biss informazzjoni uffiċjali li joħorġu l-awtoritajiet dwar dan. Importanti li intom issegwu dawn ir-rapporti li aħna nkunu qegħdin nagħtukom għax dawn huma dak il-vera li qed jiġri u ma noqogħdux nisimgħu mixnijat li jkunu għaddejjin fil-komunità. Dejjem niftakru li anke din il-ġimgħa stess il-European Medicines Agency reġgħet ikkonfermat kemm huwa importanti li nibqgħu nieħdu dawn il-vaccines kollha kemm huma li ġew approvati u li riskju li jkun hemm li inti persuna jkollu il-COVID huwa ħafna iktar għoli milli inti dawn il-ftit side effects li jistgħu joħorġu.